L-irwol ta' President imur lura l-1974 meta Ser Anthony Mamo sar l-ewwel kap ta' stat li pajjiżna qatt kellu. Huwa kien laħaq fit-13 ta' Diċembru tal-1974 dakinhar li Malta saret Repubblika 50 sena ilu. Ser Anthony Mamo witta triqa sensiela ta' presidenti b'kollox 11 bi-tlieta minnhom li huma nisa u tlieta mwelda fil-Gżira Awċija. Wara Ser Anthony Mamo l-pajjiż kellu lil Anton Buttigieg bħala t-tieni President ta' Malta. Il-poeta Awċi serva bejn l-1976 sal-1981. Wara jlaħqet l-ewwel mara President, Agata Barbara. Qabel dan l-irwol hi kienet membru parlamentari Laburista u servit bħala Ministru. Ir-raba President ta' pajjiżna kien Censu Tabone, l-ewwel President fi żmien Gvern Nazzjonalista immexxi minn Edi Fenekadami. U kien beda it-terminu tiegħu bil-famuż bojkott kontrih mill-Grupp Parlamentari Laburista. Fit-tmiem il-presidenza tiegħu ħapostu Ugo Mifsud Bonnici wara li serva l diversi snin fil-Parlament Malti anke bħala Ministru tal-Edukazzjoni u tal-Intern. Huwa jibqa' magħruf ukoll bħala kittieb b'diversi artikli ġew ippubblikati f'numru ta' gazzetti. Wara ngħata l-fiduċja biex ikun is-sitt President ta' Malta Guido De Marco. Wara snin ta' servizz fil-politika fejn fost l-oħrajn kien Deputat Prim Ministru, Ministru tal-Intern, tal-Ġustizzja u tal-Affarijiet Barranin. Matul il-ħidma huwa ġie rikonoxxut permezz ta' diversi unuri internazzjonali. 5 snin wara Edi Fenekadami ddaħal f'dan l-irwol biex iservi bħala President. Dan wara li kien Prim Ministru ta' Malta bejn l-1987 u l-2004. Ħlief għal perjodu ta' sentejn. Fit-tmiem il-presidenza ta' Edi Fenekadami ħapostu George Abela, għażla ta' President li kien ġej mill-kamp politiku oppost. Waraj kien immiss li l-Parlament jaqbel sabiex pajjiżna ikollu t-tieni mara bħala President, Mary Louise Colero Preca. Kienet ukoll l-iżgħar persuna li qatt ħadet dan l-irwol ta' President fl-età ta' 55 sena. Imbagħad kien hemm it-terminu ta' tabib George Vella li ġie fit-tmiemu propju fil-jum tal-ħamis. U issa pajjiżna għandu l-ewwel mara Awċija li saret kap tal-Istat. Dan wara li fis-27 ta' Marzu kien hemm qbil unanimu fil-Parlament miż-żewġ naħat tal-Kamra li Miriam Spiteri De Bono tinħatar President ta' Malta. Din l-għażla waslet ukoll mal-aħbar li Francis Zamir Dimek se jkun qed iservi fl-irwol ta' aġent President u bekk se jkun qed jaħdem spalla ma' Spiteri De Bono propju 50 sena wara li pajjiżna sar Repubblika. Imma min hi Miriam Spiteri De Bono? Inutar Spiteri De Bono twildet ir-4 Għawdex fl-1952. Hi l-ikbar wild minn familja ta' 7 tfal miż-żewġa lil Anthony Spiteri De Bono u hemm ta' 3 tfal, Elena, George u Maria Kristina. Fl-1973 kienet gradwat fil-livell ta' baċċellerat fil-lingwistika u litteratura Ingliża u fl-1980 gradwat u ħadet il-warrant ta' notar mill-Università ta' Malta. Miriam Spiteri De Bono daħlet fil-politika ġdejjem kellha xewqa li tkun ta' servizz għal ħaddieħor u ta' servizz għal pajjiżna. Hi kienet ukoll waħda mill-fundaturi tal-Għaqda Studenti Soċjalisti fl-Università ta' Malta. Miriam Spiteri De Bono kontestat 4 elezzjonijiet ġenerali mal-Partit Laburista fl-1981, fl-1987, fl-1992 u fl-1996. Fil-5 ta' Diċembru tal-1996, Spiteri De Bono kienet inħatret Speaker tal-Kamra tad-Deputati u kienet l-ewwel mara li kienet nominata u ntgħażlet bħala Speaker suċċessur ta' Lawrence Gonzi.